Is-suċċessi ta' pajjiżna fosthom li għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna bħalissa f'Malta hawn aktar minn 200,000 persuna taħdem huma riżultat tal-miżuri li ttieħdu fl-aħħar snin. Kliem il-professur tal-ekonomija Philip von Brockdorf f'intervista ma' One News. L-għonet dan huwa riżultat tal-Labour Force Survey li ovvjament jindika li għall-ewwel darba ħaqna tragward importanti ġifieri 200,000 ruħ li qed jaħdmu b'mod attiv. Dan ifisser ovvjament li l-ekonomija qed tiġġenera xogħol u allura min qed tifittex xogħol qed jiġi sorbit minn impjiegi ġodda. L-ekonomista rispettat ferm f'dan il-qasam spjega li l-fatt li għandna iżjed minn 200,000 ruħ persuna jaħdmu ġej minn għatta miżuri għaqlija li ħal-gvern fl-aħħar snin. Dan ovvjament riżultat ukoll tal-fatt li qed naraw ukoll dak li jsejħu active labour market policies li jinkoraġixxu mhux in-nisa biss imma anki biex ngħidlek iż-żgħażagħ jfixxu xogħol aħjar illi ovvjament jirrendi mbagħad għalihom ukoll. Imma kif qed naraw miżuri fetta miżuri li rajna fil-fatt dal-aħħar snin mod attiv li jinkoraġixxu aktar nisa fil-post tax-xogħol, imma kif ukoll naraw ukoll li l-ekonomija tagħna tatira wkoll impjiegi jew individwi minn barra biex jitlu fid-dinja tax-xogħol. Intant von Brockdorf tkellem fid-dawl il-konsorzju privat Electrogas li bena l-power station tal-gas kiseb il-finanzjament ta' 550 miljun euro minn 9 banek internazzjonali fost l-aqwa fid-dinja. Hawnhekk l-ekonomista semma l-pass pożittiv li issa l-garanzija li jagħmel il-gvern waqgħet u se tagħti iżjed ċertezza lill-ekonomija ta' pajjiżna. Għandek iktar ċertezza ekonomika, ovvjament anki mħabba l-fatt li l-gvern mhux qed jipoġġi jagħmel garanzija jew il-garanzija li kien hemm preżenti tneħħiet. Allura ovvjament neħħi kull inċertezza fir-rigward tal-proviżjoni anke tal-enerġija. Dan ovvjament huwa pass importanti biex kif qatt jikkrea iktar ċertezza u ovvjament jinkoraġixxi iktar investiment fil-futur.